il-referi ta' Premier wara li debutta wkoll fil-partita li Valletta rebħu lil Tarxin bl-iskor ta' 6-0. Qegħdin naraw ukoll iż-żewġ settijiet ta' players jieħdu bidej xulxin qabel ir-ritwal qabel ma tibda il-partita li tantiċipa l-partita tal-tmim il-ġimgħa li se tkun dik propju li se tintlab wara din fl-erba' Valletta kontra Hibernians. Però nagħtikom mal-ewwel formazzjoni taż-żewġ timijiet kif nibdew l-ewwel minn dik ta' Sliema illi fil-fatt għandhom bejn il-lassi il-Glenn Zammit, imbagħad għandhom il-Nikola Gavicic, Frank Temil, John Mintoff, Franci Keiros, Edmond Taġus, Peter Xwireb, Mattias Muċardi, Stefano Biancardi, Jefferson De Assis u Riccardo Calisto. Correa Duarte. Hawnhekk qegħdin naraw ukoll il-formazzjoni ta' St. Andrews illi fih qegħdin naraw il-Matthew Kallia Cremona Bellasti, Nehemia Perry, Adrian Borch, Aiden Friggiri, Mizael Miranda Gomez, Tano Azjan, Marcus Grima, Joseph Farrugia, Jacob Walker, Martin Travers u Travis Blackgrove. Kif qegħdin naraw ukoll il-formazzjoni ta' Sliema, formazzjoni li wkoll il-ħaqt qedtilkom preċedentement, Sliema fuq il-bank ta' sostituti għandhom lil Miguel Bonnici, Li Pisani, Gary Muscat, Ryan Spiteri, Gabriel Aquilina, Jonathan Pearson u Michele Sansone. Il-coach huwa John Buttigieg. Min-naħa ta' St. Andrews fuq il-bank ta' sostituti Jens Cini, Miguel D'Alessandro, Liam Grek, Dejan Debono, Jacopo Della Mora, Alexander Satariano u Martin Riccardo. Il-coach għall-inqas bħalissa dak li se jmexxi il-team huwa il-Fausto Kraigero wara li kellna lil Gluma ċilli ma baqax fil-kariga u anki kellna aktar qabel il Danilo Doncic li beda l-istaġun. Issa qegħdin naraw li ser ikunu St. Andrews propju li għandhom il-dan Fausto Kraigero illi huwa fit-tieni logħba konsekutiva tiegħu li qed imexxi il-team minn fuq il-bank. Kif miegħi biex jassistini għal dan il-kummentarju għandna lil Nardu Farrugia, nsellem lilek Nardu il-wara nofsinhar tajjeb. Nsellem lilek ukoll Ġewanna, nsellem it-telespettaturi kollha tagħna għal din il-logħba bejn Sliema u Luxol, timijiet viċin xulxin ukoll bħala postijiet f'Malta u nawguraw li konna logħba interessanti, eċitanti u naħseb li naraw il-gos ukoll kulħadd jew pjaċir. Nawgura li konna li timijiet dawk il-supporters li jżommu magħhom jett jaraw din logħba u jieħdu gost biha wkoll. Ovvjament ser ikonna anki ċans li nkunu miegħek sabiex tagħtina anki l-formazzjoni tattika li bija qegħdin jilagħbu dawn iż-żewġ timiet. Kif naraw mal-ewwel throw-in favur St. Andrews se jiġi mogħti minn Jacob Walker, il-possessant it-tim ta' St. Andrews jipprova l-ballun Aiden Friggiri nexxielu jgħaddi xi ftit, però il-plejer għandu l-istess flok numru bħalu. Jirnexxielu wkoll John Mintoff illi ibiet il-periklu jippruvaw l-azzjoni Sliema permezz ta' Franci Keiros, il-plejer li skurja propju fl-aħħar konfront li Sliema Wanderers kellhom kontra Hamrun Spantans rebħa ta' wieħed b'xejn propju Keiros jiskurja l-uniku gol tal-partita għal Sliema. Sliema illi jippruvaw jiddefendu din l-azzjoni li prova Aiden Friggiri li ma jirnexxilux jilħaq il-ballun, throw-in huwa għal Sliema Wanderers permezz tal-plejer Mattias Muċardi. Jieħu l-possess tal-ballun Muċardi, prova il-qudiem fejn hemm il-plejer li bħalissa qed jispikka ħafna fost sħabu Jefferson De Assis, però Matthew Kallia Cremona wkoll mejjun mill-sħabu. Xilu wkoll jinneutralizza din l-azzjoni, prova l-azzjoni għal St. Andrews il-plejer Kevon. Iżda hawnhekk propju tintem l-azzjoni tiegħu u jkunu Sliema bil-paċenza kollha jibdew azzjoni oħra permezz ta' Edmond Taġus. Sadattant il-coach John Buttigieg wettaq 3 bidliet mill-aħħar konfronti li kellhom Sliema kontra Hamrun fejn Nikola Gavicic, Peter Xwireb u Riccardo Duarte ħadu posta Gabriel Aquilina, Jonathan Pearson u Goran Adamovic. Minnaħa ta'
St. Andrews li kif diġa għedna għandhom 3 players sospiżi, Matthew Gauci, Enmi Penja Beltra u Kyle Butler, naturalment dawn ma jistawx jagħmlu parti minn din il-partita. Kien hemm pratikament mill-coach ta' St. Andrews 7 bidliet kif Nehemia Perry, Miranda Gomez, Sano Azjan, Marcus Grima, Jacob Walker, Martin Davis u Travis Blackgrove ħadu post. Penja Beltre, Kevin Atkinson, Matthew Gauci, Martin David, Tristan Grant, Ricardo Martin u Kyle Butler. Jibijat il-periklu hemmhekk Joseph Farrugia li incidentalment tilab kontra l-ex team tiegħu. Ikunu St. Andrews fl-azzjoni permezz ta' Martin Davis jipprova l-cross. Kunu propju Sliema li jibdew azzjoni permezz ta' Frank Temil jaddi tajb il-veloċità ta' il-player, jisib li l-Jefferson de Assis jipprova l-cross minnaħa Xalugija jipprova jagħmel dan, jibbiet il-periklu difensur ta' St. Andrews, jipprovaw l-azzjoni St. Andrews fil-fatt permezz ta' Aiden Frigieli li wkoll incidentalment jgħat jilab kontra l-ex team tiegħu, għamel diversi snin propju Aiden Frigieli ma' Sliema Wanderers u issa propju sa mill-sena l-oħra jifforma parti mit-tim tal-Vjola. Player mal-art kif jidher li Frank Temil joħroġ il-xi ftit staddem minn hemm nieħru sa tant anki l-istaff mediku ta' Sliema imur jara eżattament x'ġralu dan il-plejer. Kif Nardu forsi tista' tagħtina wkoll l-impostazzjoni tattika taż-żewġ timijiet. Il-pjan tattiċi ta' żewġ timijiet pratikament huma simili l-istess bl-4-2-3-1 nibdew minn ta' Sliema, Big Len goalkeeper, berba wara bin-numru 7 Mintoff, bin-numru 3 Savicic u bin-numru 33 Biancardi u Korea. Dak huma pratikament regolari. Naraw dal-corner ukoll qabel ma nkompli. Naraw dan il-corner fil-fatt kif naraw lil Frenchi Keiros li ser jagħti dan il-corner. Jingħata l-corner, Matthew Kalek Remone jippanċja, jippruvaw għal darba oħra Sliema, cross hemmhekk, cross min-naħa ta' Mintoff iżda jkunu St. Andrews li jippruvaw bl-iktar plejer avvanzat li ikun propju Martin Davis. Nkompli bil-pjan tattiku ta' Sliema f'nofs il-ground għandna żewġ holding midfielders bi numru 18 u 17 Peter Xwirep u Edmund Aġus u tlieta qudiem l-attacker prinċipali Jefferson bin-numru 9, għandna l-Muċardi bin-numru 4 fuq l-Emin li żjed Kweros fin-nofs jissapporti ħafna Jefferson u Temil fuq naħa ta' xellu. Min naħa tal-Luxol għandna l-Matthew goalkeeper, għandna l-Peter Xwira fuq l-Emin bin-numru 17 u fuq bin-numru 13 Perry fuq il-linja l-oħra laterali xellugija. U mbagħad għandna l-Korea u Adrian qed jilagħbu iż-żewġ players ċentrali bin-numru 10 bin-numru 11 għandna Joseph Farrugia u l-Marcus f'nofs il-ground. U mbagħad għandna Davis, Gomez u Aiden Frigieri bin-numru 19 7 wara l-ponta prinċipali ta' Azjan. Għalhekk qed jilagħbu pratikament l-istess sistemi 4-2-3-1 offensivi wkoll biex jiskurjaw. La dubju Sliema jippruvaw jiddu 3 punti minn dan il-konfront. Jefferson de Assis jipprova jieħu il-ballun li taħ Frank Temil, però hawnhekk l-azzjoni tkun twila wisq għall-istess Jefferson de Assis biex bekk huwa goal kick għal team ta' St. Andrews. Isfel biex tejna wkoll għal dan il-kummentarju għandna lil Joanna Camilleri li wkoll tista' tagħtina l-ewwel kummenti tagħha minn fuq it-touchline. Insellem Joanna. Insellmilkom insellem it-telespettaturi kollha ta' TVM2 fil-fatt partita li għadha fil-bidu tagħha. Fil-fatt iż-żewġ coaches li għadhom qegħdin isegwu bħalissa x'inhuma jagħmlu l-plejers tagħhom, it-tnejn li huma qegħdin nisimgħuhom xi ftit jew wisq jagħtu l-istruzzjonijiet ovvjament l-plejers tagħhom fil-bidu ta' din il-partita. Naraw x'ikunu qegħdin jgħidu lill-plejers minn hawn ftit tal-mumenti oħra l-ball boys li qegħdin isegwu wkoll il-partita illum min-naħa tal-Luxol qegħdin jgħinu għall partita St. Andrews kontra t-tim ta' Sliema. Naraw x'ikunu l-istruzzjonijiet taż-żewġ coaches taż-żewġ timijiet rispettivament.
Grazzi Ġomana, 7 minuti, 56 sekonda, xejn l-iskor bejn St. Andrews u Sliema Wanderers f'din il-loba mill-10 ġurnata tal-kampjonat BOV Premier. Ikun Biancardi prova jsib lil Jefferson de Assis, però qed ikun masses ħafna dan il-plejer, l-istess bħalma tkun masses anki Frank Tamil. Ma jkunx pass tajjeb hemmhekk lejn Jacob Walker biex bekk throw-in huwa Sliema Wanderers. Possessant Ricardo Correa, joħroġ iżda Martin Davis, qed ikun attiv ħafna f'din iċ-ċirkostanza tgħin il-plejers tiegħu, il-plejers ħabu. Pressing hemmhekk tajjeb ta' Miranda Gomez. Davis mal-linja leminija jipprova l-cross. Massa semmek minn Correa, l-possess jibqa' għand Sliema. Jitfa l-ballon il-qoddim hemmhekk lejn Jefferson de Assis. Jiġi fawljat minn Adrian Borch. U għandna fawl favur Sliema Wanderers. Illum qed jilagħbu bit-tieni flok tagħhom il-flok abjad. Kontrast ovvjament il-flok tradizzjonali ta' St. Andrews, il-flok viola. Ikunu Sliema Wanderers li jibdew l-azzjoni permezz ta' Keros. Possess imbatant Peter Schwireb. Pasta Nikola Gavicic. Ġerġi fil-bussess tal-ballu minant il-player John Mintoff. Jibqaw sensila ta' passes bejnietom il-players Slimizi. Il-veloċità ta' Correa. Mwaqqaf xi ftit minn Joseph Farrugia mbagħad Tamil. Fil-fatt qed naraw li t-tim ta' Sliema tieħu l-possess qed jipprova jamministra l-logħba u minnaħa tal-Luxol mhix iħalluh spazji biżżejjed biex jagħtu ċans dawk il-vertical passes kemm għal Jefferson, kemm għal Gomez, Queros. Din ikun restritti wis u allura meta jsibu ħafna spazji biżżejjed tal-kemm ikollhom ħafna possess tal-ballun f'sajhom. Il-possess imbagħad jibqa' għand Sliema permezz tal-goalkeeper Glenn Zamit. Jgħaddi fejn hemm Biancardi. Mbagħad Correa lura lejn Stefano Biancardi. Wet minn dawk il-players li l-om għal daw l-aħħar snin ma' Sliema. Flimkien ukoll ma' Mattias Muċardi l-għamel żmien ukoll misluf kemm ma' Ħazzebuċ kif ukoll ma' Hamrun Spartans, pero ritorna ma' l-Wanderers is-staġun li għadda. Possessant Jefferson jipprova jgħaddi iżda mwaqqaf mill-player li qed ikun verament kaut. Adrian Borch jitfa' l-ballun throw-in għal Wanderers. Kif edna St. Andrews diversi players regolari nieqsa, mhux se tkun faċli għalihom aktar u aktar meta huma ġejjin minn diversi telfits u għalhekk iridu jippruvaw u mhux faċli għalihom li jieħdu xaġa minn din il-partita. Sliema b'Moraroli jippruvaw l-azzjoni permezz ta' Franci Keros u mbagħad prova l-azzjoni l-istess Muċardi jerġa' jsib il-balluma saqajh. Mwaqqa Jefferson de Assis, plejer li qed jirċievi ħafna fouls. Anke minħabba l-fatt li huwa ferm perikoluż dan il-plejer li skulja 4 goals sissa f'9 partiti għal Sliema. Fl-opinjoni tiegħi huwa wieħed minn dawk il-plejers sakkwisti barranin li Sliema għażekkaw 100%. Davis. Ostakolat minn Correa, Davis id-dribbling tiegħu. Jibqa' bil-ballun, isib lajnuna ta' Jacob Walker lejn il-captain Farrugia. Mbagħad ikun l-istess Davis, idur tajjeb Davis. Jipprova l-cross, jirnexxielu jagħmel dan imbagħad Aiden Friġġieri jsib difensur Slimis li riklu l-kontra-attak ta' Sliema, Nawel Jefferson jipprova jidħol, ostakolat, jixxutja Jefferson. Ikun hemm devjazzjoni ta' Travis Blackgrove.
huwa corner għal Wanderers nerġgħu dil-azzjoni. Il-veloċità ta' Jefferson de Assis, il-plejer Brażiljan ta' 23 sena, imwieled ġewwa Porto Alegre. Corner għal Sliema Wanderers. Rajna issa mixxejn wara dok il-passis ħafna ta' Sliema dak il-ballun fit-tul da' Jefferson huwa plejer b'saħħtu ħafif, intelligenti rajtu kien għal-ballu. Nosservaw dan il-corner li jiġi moti bħassoltu minn Frenchi Keros illi u għawkoll għet b'dawk il-perspedin importanti għal Sliema f'dawn l-ewwel partiti tal-kampjonat. Keros, il-corner imdawar tiegħu, il-ballun li jispiċċa barra, l-ebda problema l-goalkeeper Matthew Kalleja Cremona. Ekku fil-fatt huwa punta prinċipali babilta kbira, għandu ġirjiet sbieħ, kapaċi, tekniku, letali għandu minn kollox fil-fatt jgħinhom ħafna bħala dak il-player scorer prolifiku. Hemmhekk naraw ħala jidħol wara id-defense u jerbaħ il-blalen. Għanna corner ieħor għal Sliema, Sliema li f'daw l-ewwel battuti qed ikunu ferm b'saħħithom f'dak li għandu x'jaqsam attakk. Naraw propju dan il-corner li jingħata, ix-xut ta' Mattias Muċardi l-ebda problema għal goalkeeper Matthew Kalleja Cremona. Sliema sissa f'dawn l-ewwel minuti, 14 minuta dominanti bla dubju fuq St. Andrews. Rajnu wkoll ir-repetizzjoni grazzi wkoll għar-reġija. Il-veloċità hemmhekk ta' Miranda Gomez imwaqqaf hemmhekk minn Nikola Gavicic. Għedin nisimaw ukoll fl-isfond anke lil John Buttigieg li qed kontinwament jagħti istruzzjonijiet il-plejers tiegħu bil-mod ta' kif m'għandhomx iħallu lil St. Andrews jgħaddu kif jistgħu. Rajna propju il-pressing qawwi hemmhekk ta' Nikola Gavicic fuq il-plejer ta' St. Andrews. Fil-fatt John Buttigieg li nkollu jgħid il-John minn tofek kif għadek kif semmi inti propja biex jaqa' aktar lura, jaqa' aktar fiċ-ċentru biex jgħalqu wkoll l-azzjonijiet ta' St. Andrews. Correa Duarte għal Sliema. Jitfal qudiem, jinterċetta Joseph Farrugia, bat ikun Davis. Imwaqqaf ferm tajjeb minn Keros li jirbaħ ballun sabiex ikun Edmond ta' ġus. Isib lil Peter Schwiereb. Taraw iż-żewġ timijiet jilbu ħafna blalen diagonali, mhumiex vertikali ħafna fit-tul biex jippruvaw jiftħu l-attakk u jibbildjaw l-attakk. Fil-fatt il-logħba hija mhix daqshekk intensiva, slow, tilabu viċin xixin, jalqu l-ispazji u għadna ma rajna xej partikolari xlif forsi xi ħarba l-ewwel hemm ta' xi player individu. Nittamaw li ikonna aktar azzjonijiet u aktar xuttijiet lejn il-lasti kif illum qegħdin nassistu għal din il-partita f'temp imsaħħab, temperatura ta' 21 grad Celsius, ir-riħil ukoll jgħat jonfoħ jinstama' anki fl-isfond. Sabiex ikun Joseph Farrugia issa fil-possess tal-ballun. Farrugia l-qudiem jipprova jsib lil sieħbu Miranda Gomez. Iżda sissa nistgħu ngħidu li d-difiża tal-Wanderers għamlet tajjeb. Għandhom żewġ pilastri difensuri ċentrali, Branċardi u Savicic. Naħseb Joseph Farrugia intelligenti biżejjed li jilgħab fis-saqajn li fil-għoli għax anka diffiċli biex tevita u terbaħ bl-għalin fil-għoli kontra it-tim ta' Sliema. Referi li iwaqqaf
il-lob, ħabba fawl ukoll il-nota. Ekku fil-fatt Jefferson de Assis li jola xiftit iż-żejt fuq il-plejer ta' St. Andrews. Kif qed Ismail Barbara din hija t-tieni logħba tiegħu qed jirrefja fil-kampjonat Premier, kellu debut ferm pożittiv fil-partita Valletta kontra Tarxin. U llum qed jerġa' jingħata ċans referi li fl-opinjoni tiegħi għandu jkun promettenti ħafna. Referi li għandu ċertu kalma apparti minn hekk, referi li jikkomunika tajjeb ħafna mal-plejers, almenu f'dawn l-ewwel partiti anke li ġili l-appointments li ngħata fil-kampjonati anke tal-ewwel diviżjoni kienu ferm pożittivi il-wirjiet tiegħu. Aħna ovvjament nawguraw li ħafna referees li qegħdin ukoll joħorġu mill-akkademja tikunu ukoll ta' ċertu potenzjal li anke jagħmluha biex jirrefjaw il-qudiem logħbiet internazzjonali. Ikun bħalissa St. Andrews ippruvaw dil-azzjoni permezz ta' Tano Azjan bil-dirigenti ta' St. Andrews jipprotestaw għax xtaqu fawl però ma natax. Kienet azzjoni individuali tajba minn ta' il-plejer tal-Luxol ta' Nazjan li għabes 3 players anka bis-saħħa li għandu, pero forsi kien ikun aħjar forsi se tasab il-ċat minn sħabu jew jieħu xi xut minn barra jew ċans biex jikkonkludi din l-azzjoni. Kif tafu propju din l-10 ġurnata, wara din l-10 ġurnata li tintem propju bil-partita Valletta kontra Hibernians, ikonna il-waqfa internazzjonali fejn Malta bħallum ġimma preċiż se tilab partita ta' ħbiberija kontra l-Estonja, tkun ukoll id-debut tal-coach Tom Sandfit li minna ukoll nawgurawlu li kollu periodu ta' mat-tim nazzjonali Malti. Li kollu debut feliċi u tajjeb forsi ra xi players anka rajn issa daħal anka player għaw xi inna żmien naħseb li ma jkollna xi player għaw xi l-iskwadra għall-inqas li ġiet magħżula. U ovvjament nafu wkoll se jkun hemm it-tim nazzjonali Malti ta' taħt il-21 sena nhar il-ġimgħa wkoll li jkun fl-azzjoni. Ballun għand Jefferson de Assis joħroġ xi panċja hemmhekk Matthew Kalleja Cremona. Throwing huwa għal Sliema Wanderers permezz ta' John Mintoff, Mattias Muċardi lejn Jefferson de Assis. Jefferson jipprova x-xutt imwaqqaf minn difensur ta' St. Andrews. Player Marart jitfaw il-ballun sportivament barra il-players. Xiftit ukoll hemmhekk hemmhekk Frenchi Keros. Tara nassistu partita sorry pjuttost minar intensità, ballu ħafna flat, all right, imma m'hemmx ħsibijiet u sissa ma rajna xejn partikolari. Ekku fil-fatt sissa f'daw l-ewwel 21 minuta għadna ma ssistejna l-ebda azzjoni perikoluża. Importanti wkoll li anki konna dawk l-azzjonijiet li nkunu nistgħu nieħdu nota tagħhom, però sissa l-logħba żvolġiet ferm difensiva biż-żewġ naħat, jannullaw il-xulxin forsi bis-Sliema li jkollhom iktar possess tal-ballun. U nassustu għal dan it-throwin li se jingħata min-naħa ta' Jacob Walker il-plejer ta' St. Andrews. John Podicevich fil-fatt il-coach Sliema għadu kif qajjem żewġ players li kienu fuq il-banka ta' sostituti biex jibdew il-warm-up tagħhom ukoll. Prova x-xutt hemmhekk mal-ewwel Edmond ta' Ġus imwaqqaf. Huwa corner għal Sliema. Sliema din jafsu, però sissa il-ħajt difensiv ta' St. Andrews mhuwiex qed inħallu
il-players Slimizi jagħmlu li jridu, dak huwa Robert. dmirhom, xi ħaġa li żgur il-coach Fausto Krajgero għamel dan kollu studja sew it-tim ta' Sliema. Cornelinata, mis-soltu Keros lasta, u mbagħad ix-xutt ta' Jefferson de Assis spiċċawoli. Azzjoni tajba għal Sliema. Kiet naraw il-tim ta' Sliema jizjet bil-possess tal-ballun jipprova joħroġ biex u offensiv, pero il-tim tal-Luxol u organizzat ħafna bil-erba ta' wara u t-nejta u d-dimu bit-tlieta l-oħrajn jiġu erba' msabujiet jistennew jipprova forsi jipprova bil-kontrattak qed narawhom, pero qed jalqu ħafna spazju u mhux ituhom ċans biżejjed. Rajna din l-azzjoni qed naraw mis-static position dawn il-corners li naħseb da kwero se jindirizzhom tajb u għandu l-riħ favuru fil-fatt prova jdowru dirett fejn ħabat mal-lasta u rajna Jefferson jitlef dan il-rebound. ċans tajjeb bla dubju, però ma nistawx ma ninnutawx il-kwalitajiet tekniċi li għandu Frenchi Keros illi għandu set pieces mill-aqwa kapaċi minn corner jew anke free kick joħloqlok il-periklu u din id-darba kien żventurat li laqat il-Menduda prova l-possess tal-ballun Miranda Battano Azjan idur isib l-Joseph Farrugia joħroġ hemmhekk kif jistgħu id-difiża ta' Sliema Jefferson de Assis ma jirna xilux iżomm il-ballun in play throw-in għal St. Andrews. Jipprotesta John Buttigieg għax propju l-plejer mex aktar mill-li jmissu għal dak it-throw-in bil-fawl li kun għal Sliema Wanderers. 24 minuta lob, St. Andrews xejn, Sliema Wanderers xejn, l-unika azzjoni denja ta' nota ftit tal-minuti ilu kif rajna il-corner tal-plejer Keros, ballun mal-Menduda, mir-rebounds, Jefferson jitfa l-ballun oli, ċans li seta sarra fl-ewwel go Slimis. Sliema jibqaw fil-possess tal-ballun, bil-paċenzja kollha jippruvaw jibnu azzjoni offensiva oħra. Tkun l-istess Keros, jitfa l-ballun fejn hemm Mintoff lej Keros. Naraw il-cross ta' Keros, jipprova jsib il-Jefferson, però qablu jilħaq Adrian Borch. Difensur ta' ċertu portata wkoll, u mbagħad Jefferson jixxutja bil-amment nistgħu ngħidu, ballun jispiċċa barra. U tintemm azzjoni oħra ta' Sliema Wanderers. Però sarajna li Sliema kemm qegħdin ikunu offensivi qed ngħid tan-nofs kemm Edmond Daġus u kemm Kweros Temillu Muċardi qed javvanzaw anke rajna lil Mintoff fuq il-linja laterali l-eminija kien avvanzat fejn anke daħal fl-azzjoni. Fil-fatt Sliema iridu jagħmlu, iridu jtellaw il-players iżjed, jippuxjaw biex ikun jistgħu anke f'xi cross biex jħallu Jefferson waħdu. Jacob Walker qabel Temil jilħaq tajjeb Walker. St. Andrews li kif diġa għedna minn 9 partiti għandhom żewġ rebħiet li kisbuhom propju kontra St. Andrews. St. Andrews li kisbu ir-rebħiet kontra Senglia Athletic u kontra Balzan. Kienet sorprendenti dik ir-rebħa wkoll li kellhom St. Andrews propju kontra Balzan fil-moment meta Balzan ma kinux għaddejjin minn mument daqshekk tajjeb. Il-bqija daw kienu l-uniċi żewġ rebħiet u l-uniċi punti li ħadu St. Andrews li tilfu mbagħad eventwalment kontra Hips, Hamrun Spartans, Floriana, Gżira, Mosta, Naxxalla jinsu Valletta il-ġimgħa l-oħra. Naraw hawnhekk fejn għandna dan il-free kick wara il-foul li rajna preċedentement jingħata mis-solitu
Joseph Farrugia, l-captain tat-team. Narawek minn dilazzjoni, minn dan is-set piece jiżviluppa xi ħaġa. Glenn Zammit jirranġa l-barriera. Barriera magħmula minn 5 players Slimizi kif tistgħu taraw. Bil-player Perry ostakola l-barriera, il-free kick ta' Joseph Farrugia u jkun superlattiv Glenn Zammit illi jitfall ballon għal corner. Ripetizzjoni tajjeb ferm hemmhekk. Ballun perfett u perfetta wkoll. Perfett ukoll l-eżekuzzjoni tal-free kick kienet tajba. Perfett ukoll il-save ta' Glenn Zammit. Il-corner li jingħata jaqaf xi ftit Joseph Farrugia. Il-corner xejn ma kien tajjeb però. Ma kienx xejn ftehim. Jieħu l-possess tal-ballun Sliema jippruvaw dilazzjoni, il-veloċità ta' Keros qablu il-plejer Martin Davis illi qed naraħ nardu illi qed ikun qed jgħin id-difiża qed itella wkoll xi plan interessanti li qed ikun attiv. Issa fl-azzjoni tal-corner kien qiegħed iżjed difensur. Tattikament kien qiegħed lura. Naraw dilazzjoni Davis. Huwa plejer jidħol tajjeb Davis, ix-xut jilqa' Glenn Zammit tal-corner. Kellu żewġ players. Kieku taħlilu, kieku forsi l-azzjoni kien tiżviluppa f'xi gowl. Rapidu ħafna, għandu teknika, jżomm il-ballun, għandu ħafna tidwir, jieqaf jerġa' jmur, kif qed naraw wara se jerġa' jinżel. Però l-azzjoni bdejja u tajjeb kien u bagħad reġa' daħal fiha, kienet tajba li taħ iżjed lura, kellu żewġ players jistennew. Il-corner huwa ta' Joseph Farrugia. Joseph Farrugia jerġa' jsib il-ballun ma saqajh. Devjazzjoni u corner ieħor. Jissenjala il-linesman, l-assistant referee Edward Spiteri. Corner għal St. Andrews it-tieni konsekuttiv u St. Andrews qegħdin irrabbu l-konfidenza. Corner li nata mill-istess Farrugia. Cross. Daqqa ta' ras hemmhekk ta' Gomez. Għawek għet ikonna xiftit jowis rabja fuq naħa ta' Sliema Wanderers u xiftit ċabċib iktar minn naħa ta' St. Andrews. La dubju li issa l-coach Fausto Krajgero li huwa sodisfatt dak li qed jagħmlu l-players tiegħu wara l-ewwel minuti fejn kienu qegħdin ikunu iktar jaqilgħu minn Sliema. Qegħdin joħorġu bil-mod mill-qoxra difensiva u qegħdin itellaw blalen anke jirżultaw f'xi corners li jistgħu jkunu perikolużi. Joseph Farrugia l-qudiem jipprova jsib lil Aiden Friġġieri, però twil wisq għalih. John Mintoff ta' Sliema jħalli l-ballun sejjer barra. L-uniku azzjonijiet li ma rajnis issa fejn għandna players naħseb li huma tajbin biżżejjed u rapidi fil-channels ngħidilhom jiena fil-dawk il-players bħal Mintoff, bħal Aiden Friġġieri qegħdin iżommu xulxin, għandna dan il-player, għandna l-Temel min-naħa ta' Sliema, għandna lil Davis il-numru 19. Naħseb jekk il-żewġ coaches jippruvaw jilabu iżjed mal-linji, naraw dan. Iżjed mal-linji u dik il-rapidità u l-furja fuqhom. Naħseb iżjed naraw azzjonijiet bħalma rajna dal-Davis fuq naħa tax-xelluk x'in inbidel fuq nagħlora u naraw iżjed azzjonijiet għall-asta. Il-foul ta' Travis Blackgrove fuq Frank Temel. Fiżikament Blackgrove aktar b'saħħtu daħal tajjeb fuq Temel, però daħal b'mod irregolari u lek huwa fawl għal Sliema Wanderers. Ser ikun Riccardo Correa li jagħti dan il-fawl. 4 players fil-kaxxa ta' St. Andrews. Invażata bil-players Slimizi ovvjament St. Andrews ippruvaw il-markatura stretta min-naħa tagħhom. Corner Jefferson de Assis, ballun ftit għoli waħdu bla dubju anki
Xiftit ir-rabjat hemmhekk Matthew Kallea Cremona li ħallew lil Jefferson di assis waħdu. Nerġgħu naraw waħdu ix-xamplat seta' aħjar għalkemm tajjeb illi ngħidu lil ballun ħabatlu mal-art u forsi hemmhekk. Ma kienx faċli, però qed naraw l-ismarkatura tiegħu ħafna li huwa kapaċi jitlef l-azzjonijiet mill-difensur tiegħu, però d-difensuri di għadu attenti anke biex jimmarkaw. Naħseb il-coach żgur mhux forsi li fil-halftime jon kissa jibgħat xi rimarki biex għall-inqas jagħmlulu bħal blokk li ma jkunx jista' jiġri fejn irid u ma jispiċċax jiġi qudiem il-lasta. Jefferson di Assis li huwa l-iktar plejer ċifa faw sissa f'din il-partita. Cross hemmhekk jipprova l-azzjoni għal Sliema Kejros u joħorġu St. Andrews kontra-attak. Joseph Varrugia, Davis, qablu iżda Jefferson di Assis. Jaddi tajjeb, żewġ plejers, tlieta. Fawl ieħor għal darba oħra fuq l-istess plejer. Kemmu teb dan il-plejer għandu viżjoni tal-logħba tajba, veloċità, saħħa. Naraħ totali jiena kollox. Kif qed inti tkompli għandu letali għall-asta, jidħol jiżmarka, kapaċi biex jidribilja, tekniku, ġirji żbieħ, rapidu. Mattias Muċardi se jagħti dan il-fawl. Isib lil Nikola Gavicic bad John Mintoff. Daboħla lej Gavicic. Mhix qed tkun faċli għal Sliema f'din il-fażi li jippruvaw jibnu azzjoni offensiva. Possessant Correa Duarte. Correa jaddi tajjeb, il-plejer sajjar però preċis. Naraw il-Jefferson. Ballunoli. Sissa però Jefferson ma kienx daqshekk preċis li l-lasta. Dik li fadda l-preċiżjoni issa se taħadu ħafna bil-lazz mal-art kalli jola ftit il-ballu u jfittex l-angoli li jol. Fittex il-viċin ħafna. Jidher li forsi b'dak iċ-ċans li kellu wkoll għadu sfruttat, però żguru mhux forsi li għandu kapaċitajiet li jista' jikkonkludi. Ballun oli mela ta' Jefferson. Sliema li kif edna għandhom 17 punt minn 9 partiti frott tal-5 rebħiet li kisbu. Kif naraw dan ix-xut ta' St. Andrews, rovesċata ballun barra. L-ebda problema għal goalkeeper Glenn Zammit. Għadda ngħidilkom Sliema rebħu 5 lobiet, sabu wieħed kontra Naxxar, 2 b'xejn kontra Lija, 3 b'xejn kontra Birkirkara, 1 b'xejn kontra Hibs, 1 b'xejn kontra Hamrun u ġewdro f'żewġ ċirkustanzi fil-logħba inaugurali kontra Sengri Athletic u fid-draw ta' xejn b'xejn kontra Balzan. Il-bqija kellhom telfiet xi ftit sorprendenti kontra Tarxin, it-tim li s'issa mhux għaddej minn fażi tajba bl-iskor ta' 2-1 u forsi xi ftit raġunata telfa kontra Valletta għalkemm Sliema wkoll ma kinux daqshekk żiena f'dik il-partita. Telfa ta' 1 b'xejn ta' Sliema kontra Valletta. Kif naraw il-Martin Davis isib lil Jacob Walker lura fejn iddaħħal fl-azzjoni lil Travis Blackgrove. 36 minuta lob, dal-waqt 37. Prova jgħaddi hemmhekk. Ix-xut ballu mal-lasta. ċans tajjeb għal Miranda Gomez illi jiftaħ l-iskor għal St. Andrews u verament sventurati f'din ċirkostanza. L-azzjoni tkompli, jipprova l-cross. Il-player Jacob Walker naraw l-azzjoni ferm tajba. Ix-xut finali hemmhekk ta' Misael Miranda Gomez. Balluni li spiċċa mal-wieqfa u jkun għal darbota Ejdi Friġġieri jaħbad propju ma' Peter Xwireb. Throwing u għal St. Andrews. Moment tajjeb għal tim Viola.
Throwing ħora St. Andrews, Sliema li qegħdin issa joqogħdu ferm attenti b'John Buttigieg irrabjat. La dubju kif qegħdin jgħaddu l-plejers ta' St. Andrews f'dawn il-minuti li għaddew. Ikun fil-possess tal-ballun, jibqa' player Marcus Grima. Mbagħad Martin Davis isib il-Black Grove, mbagħad Davis corner għal St. Andrews. Tisma' lil John Buttigieg jgħid il-ħin kollu waħedhom xaġa li jrid jirranġa żgur fil-tiġri dawn 5 minuti jisu tlaqa lura. Ħadu l-inizjattiva qed jilagħbu ħafna ballum mal-art, vivaċi mal-art, mal-ajr b'rapidità, u għandhom ħafna players qed jagħmlu ħafna interchanging u qed isibu ruhom tajjeb u dawn l-azzjonijiet huma sbieħ biex tattakkaw. Ekku fil-fatt id-dominanza tidher iżjed naraw dan. Azzjoni hawnhekk fejn qegħdin naraw li l-Sliema jippruvaw ibbidu l-azzjoni ġewwana. Kif kont qed ngħidlek mat foul. St. Andrews isafru għal foul u fil-fatt ir-referi jagħti l-karta safra. Karta safra, l-ewwel karta safra tal-partita li jaqlaħħa Frank kompli ġewwana. U kont qed ngħidilkom dominanza li tidher ftit iżjed min-naħa ta' St. Andrews hawnhekk. John Buttigieg xejn huwa kuntent anke kif kont qed tajt inti Robert qabel, fil-fatt qed jgħidilhom iżjed biex jippressaw lil players ħafna mid-drabi il-players ta' St. Andrews qed ikunu weħedhom. Dan il-foul li se jiġi mogħti minn St. Andrews se jkun Joseph Farrugia li jagħti dan il-foul Asir lejn Davis, il-veloċità ta' dan il-player li qed jispikka ħafna għal St. Andrews speċjalment f'din il-partita. Throw-in għal Sliema Wanderers. Però jilħaq Marcus Grima. Xi ftit ta' diffikultà tisibu il-players Slimiż sabiex jinneutralizzaw f'din il-fażi l-attakkanti ta' St. Andrews. Tibda azzjoni offensiva issa għal Sliema permezz ta' Mintov li jagħti lej Gavicic. Gavicic jaħbad il-ballun ma' Tanozjan, jippermetti lil Viola li jieħdu l-possess permezz ta' Joseph Farrugia illi incidentalment huwa l-iktar player ta' esperjenza, l-iktar player veteran fost il-ħafna players żgħażagħ illi għandhom St. Andrews illi saħan sitra qegħdin naraw li Marcus Grima il-player bin-numru li għatandu bi 17-il sena u qiegħed b'awtorità jilab din il-partita, għandu ċertu awtorità fil-ground, il-qada tiegħu turi li dan il-player huwa l-player ukoll tal-futur illi żgur li nistgħu jikkonsidrah anki Silvio Vella fl-għażliet tiegħu it-tim ta' taħt il-21 sena. Corner huwa għal St. Andrews tuħu pjaċir bla dubju nardu tara daw iż-żgħażagħ jintegraw. Jiena nieħu pjaċir meta nara iżjed Maltin fil-timijiet mill-iżjed barranin, mhux għax għandi kontra l-barranin, però għandna dak huwa l-ġob ta' kulħadd ta' directors jippruvaw itellaw il-players u jitfgħu biex ikunu lesti preparati għal Joseph Farrugia jipprova il-corner, però l-ebda eżitu. 41 minuta lob, Jefferson ma jnaxxulu xjaddi sabiex ikunu St. Andrews permezz ta' Aiden Friġġieri. Il-fawl għamluhu u għalhekk il-fawl huwa ta' Sliema. Rajna dominanza tajba, azzjoni sbieħ, ħadu ħafna corners fejn Sliema jisom irrilaxxaw ħafna dawn l-aħħar 5-7 minuti u naraw x'inhi risposta tagħhom issa wara azzjonijiet fejn issa ħejbdew il-logħba. Mattias Muċardi. Ma jnaxxilux jieħu dak il-ballun li verament xtaq. U għalhekk huwa Sliema li jippruvaw.
Gaficic lejn John Mintoff. Għadda barra Gaficic għedin jiddialogaw ħafna bejnietom daw il-players biex Muċardi mbagħad imur jgħin propju biex jieħdu l-ballun biex mill-difiża imexxi għall-attak. Jefferson waqqaf tajjeb b'sidru, inexxilu jgħaddi, isib il-Muċardi u mbagħad Keros temil il-fawl huwa għal St. Andrews. Jidher li l-erra kollha ħaret min-naħa ta' Keros, nerġgħu naraw ekku waqqa lill-plejer ta' St. Andrews u l-fawl ħadu il-vjola. Jikkommentaw naqra fuq l-logħba l-ewwel ħaf in ġenerali. Rajna żewġ timijiet formazzjoni jilqgħu ħafna, rajna Sliema iżjed bil-pussess tal-ballu, pero ma setgħux isibu spazji biżżejjed fejn il-Luxor kienu disciplinati u lesti preparati għal kull azzjoni u kull ballun vertikali il-qudiem. Rajna forsi il-Jefferson jagħmel xejn differenza individwali, però mbagħad rajna l-tim solf daw l-aħħar jisu 10 minuti li bdew jieħdu l-inizjattiva f'idejhom, bdew jagħmlu ħafna interchanging, jilagħbu ħafna ballun mal-art. Rajna azzjonijiet fejn anke rajna lil Da Davis għadda mal-linja u tefa' cross fejn Glenn Zammit ukoll tefa' corner u naraw daw l-aħħar ħinijiet se suċċedi. Naraw il-Muċardi għatilej Temil jaddi jiġi fawljat. Robert li jider li minuta zejda fuq il-45 ser ikonna. Grazzi Joanna, player li jiġi muri il-karta s-safra t-tini wieħed tal St. Andrews. Edsi t-tini wieħed tal-partita wa Adrian Borch. Mela f'din l-ewwel taqsima rajna l-ewwel lil Frank Temil jiġi muri s-safra u mbagħad ikun Adrian Borch. Il-fawla hekk kien xi ftit eċċessiv għal Ismael Barbara u għalhekk għandna fawl favur Sliema. Naraw jekk prop minuta li fadal, inqas minn minuta, jiġri xi ħaġa li tista' tbidder ir-riżultat, jippanċa tajjeb hemmhekk Matthew Kallea Cremona joħorġu St. Andrews. Permezz ta' Jacob Walker, kollu jitfalura fejn isib lil Blackgrove, anzi Perry, imbagħad ikunu Sliema, ovvjament jistennew issa illi tispiċċa din l-ewwel taqsima. Temil twil wisq għalih, ballun barra u hekk tasal tmiem 40 minuta lob illi ir-riżultat sissa qed jisfolġi f'wieħed li sissa l-ebda l-asta, l-ebda xibka ma ġiet minsusa. St. Andrews xejn, Sliema Wanderers xejn, logħba li fej fl-ewwel parti rajna lil Sliema li kienu qegħdin jiddominaw il-possess, però fit-tieni parti tal-ewwel taqsima rajna lil St. Andrews li ħarġu mill-qoxra difensiva, laqtu l-asta u bdew ikunu avventurużi tant illi ħolqu azzjonijiet ferm interessanti. Naraw il-highlights ta' din il-partita, ta' din l-ewwel taqsima. Għal darbohra jiena Robert Buzuttir flimkien ma' Nardu Farrugia u Joanna Camilleri minn fuq it-touchline. Nissalmulkom u nilqakom għal din it-tieni taqsima tal-partita mill-10 ġurnata tal-BOV Premier League bejn Sliema Wanderers u St. Andrews. Xejn l-iskor bejn dawn iż-żewġ timijiet. Żewġ timijiet li mod partikolari St. Andrews li għandhom bżonn 3 punti sabiex jinqalgħu miż-żona l-ħamra kif naraw li fil-klassifika tal-Kampjonat Premier wara li rajna il-partiti li kellna f'dawn il-jumejn li għaddew, narna li Valletta għat għandhom ovvjament 22 punt, per għandhom logħba inqas li se jarabuha wara din 20 punt gżira li pratikament mod sorprendenti ġew miżmuma drota 2-2 kontra Mosta u għal gżira ma japprofittawx u jibqgħu taħt Valletta punt. Minnaħa l-oħra Balzan bil-rebħa in extremis li kisbu kontra Birkirkara l-bieraħ it-tielet posta klassifika
Mbagħad rajna li l-Florjana li għandhom 20 anke bir-rebħa li kisbu kontra Sengleja. Hibernians għalissa għadhom bi 17, Sliema bi 17 għalkemm irdu ngħidu li din il-partita maħniex nodduha biex imbagħad għandna il-bira kontra Alliance bi-skor ta' 2-2. Għandna mbagħad il-Birkirkara li jibqgħu bi 13, Mosta 11, Sengleja li tilfu 9 punti, Tarxin Rainbows 7 punti, kif diġà għedna Naxxaru St Andrews 6, Lija Klira Tarxin jitilgħu għal 4 punti, għalhekk il-klassifika tara li issa Valletta, Gżira United, Balzan, Hibernians u Florjana qegħdin hemm. Nikkonfermaw jekk Sliema Wanderers ikunu xem, dejjem jekk jirbħu, għax jekk Sliema Wanderers jirbħu din il-partita għal 20 punt li jiġu pratikament mal-ewwel 4 mal-ewwel 5 timijiet, però jekk ma jirnexxilhomx jirbħu din il-partita jibqgħu mal-grupp ta' nofs il-klassifika u żgur li John Buttigieg jixtieq jieħu 3 punti minn din il-partita, f'partita li fuq il-karta Sliema suppost huma minn St Andrews qed ngħidu suppost għax kif diġà irrimarkajna ftit tal-minuti qabel ma spiċċat l-ewwel taqsima Sliema tilfu ma' Tarxin li jinsabu fin-nagħat isfel ta' klassifika. Ġifieri ma nistgħu nieħdu xejn bħal meta ngħidu xejn ma nistgħu nieħdu bi kbir. It-tieni parti tal-ewwel taqsima St Andrews għadhom kemm daħlu propju issa fil-ground mod verament tajjeb u ħolqu azzjonijiet, laqtu l-lasta permezz ta' Miranda Gomez u kienu ferm tajbin bi Sliema li bdew ibatu, forsi b'Jefferson li kien attiv li però ma kienx daqs preċiż. Se jkunu Sliema li ser jibdew din il-partita ġewwana jidher li ma kellna l-ebda sostituzzjoni kemm minn hawn kemm minn oħra x'hekk. U fil-fatt għadni kif ikkonfermajt ma' referi li ma kien hemm l-ebda sostituzzjoni s'issa naraw minn hawn ftit tal-mumenti oħra jekk isiru xi tibdil fuq nagħta St Andrews li diġà forsi f'moħħ il-coach l-assistant coach ta' St Andrews u f'moħħ il-coach ukoll ta' Sliema li ssir xi bidla minn hawn ftit tal-mumenti oħra. Nistennew naraw l-istess żewġ coaches rispettivi juru fidi fl-ewwel 11 illi bdew dan il-konfluss se nistennew f'din it-tieni taqsima wara rajna l-ewwel taqsima li wara bidu xi ftit intensità fit-tieni parti tal-ewwel taqsima rajna St Andrews li bdew joħorġu avventurużi. Ekku naraw l-intenzjonijiet ta' żewġ timijiet, ta' żewġ coaches jienu ma naħa ta' Sliema konna nafu li bida ftit offensiv, bida ma ħafna ballu però ma sabx biżżejjed spazji, però wara ftit emnu fihom infushom il-tim tal-Luxol fejn la prattikament fl-aħħar xamil kienu dominanti u pruvaw anka biex jisibu gol. Naraw jekk hux ħejqa bl-intenzjoni da il-coach tal-Luxol jew jerġa' jibdix jistenna jagħmel u jagħmel fih innifsu it-tim jirkupra u jmur iżgħet biex jifittex il-gol tal-Palmas. Bla dubju li John Buttigieg fit-tim tok tal-halftime irranġa l-iżbalji li forsi kien hemm fl-ewwel taqsima b'mod partikolari minn naħa jipprovaw jħoddu attenti minn ċertu plejers li bdew jagħmlu ħsara bħal Martin Davis, Joseph Farrugia u anke Miranda Gomez. Bil-plejer illi huwa l-iktar avvanzat bħalissu huwa Tano Azjan għal St Andrews. St Andrews illi bidru jaqbżu Alliance u jilħqu l-Tarxin dejjem eventwalment jekk jibqa' kollox kif inhu, però mbagħad ikklassifika qisu kollox qisu jibqa' kollox kif inhu għalhekk fl-opinjoni tiegħi għal dawn iż-żewġ timijiet rebħa importanti biex jinqalgħu mill-parti li verament ma jixtiequx li jkunu fih. St Andrews, Martin Davis jipprova jieħu l-ballun iżda qablu mill-plejer ta' Sliema. Il-fawlu għal Sliema kien hemm regolarità hemmhekk. Kif din naraw ir-repetizzjoni ta' din l-azzjoni ngħidu dawn iż-żewġ tipi ta' tliet darbiet fil-kampjonat Premier. Kenna rebħa kull wieħed u logħba minnhom spiċċa draw. Fl-ewwel partita li ntlabet kienu St Andrews li jerbu mod konvinċenti li Sliema 3-0 dakinhar. Renda St Andrews tilab ma' Tarxin
kien skurja flimkien ma' Joseph Farrugia u Enmi Penja Beltre li kif nafu huwa sospis għal din il-partita. Fit-tieni round mbagħad kellna drota 1-1 Sliema li kienu skurjaw permezz ta' Deni Rocha dos Santos li llum jilgħab ma' Valletta iġib l-iskor tal St Andrews waqt li fit-tielet u l-aħħar konfront li kellna mill-BOV Premier League is-sena l-oħra rebħa konvinċenti għal Sliema 4-1 fuq St Andrews. Zika Kastrevec li skurja l-uniku gowl għal St Andrews b'Alex Muscat, Gian Paul Favizza Macchiasto u Mattias Muċardi jiskurjaw għal Sliema biex bekk rebħa kull wieħed u draw fil-konfronti preċedenti li kellhom is-sena l-oħra dawn iż-żewġ timijiet. Sliema li wara l-waqfa internazzjonali jilagħbu fis-17 ta' Novembru li ġej kontra Floriana, id-derbi l-antik ta' Malta kif ħafna anzjani jħobbu jsejħulu. Minata St Andrews sfida diretta kontra Lee Athletic, il-logħba li se tintlab fit-18 ta' Novembru li ġej fl-Istadium Ċentenarju, logħba li konfront tagħhom il-bieraħ kontra Tarxin, żgur li ħadu kuraġġ u St Andrews jekk jirnexxilhom jieħdu xi ħaġa minn din il-partita forsi l-assenzi kollha li għandhom bil-players li għandhom neqsin jistgħu almenu jgħidu ħadu punt. Qegħdin naraw li Ismael Barbara saffar għal dan il-fawl jistgħu jimmiraw oltre minn hekk għax qed ikunu ferm tajbin fil-possess tal-ballun qed itellgħu bl-alen tajbin u qed iġelu lill-players li miżi jagħmlu l-fawls nardu. Fil-fatt donnom jisom jistennew u minnaħa tolluk sol din ikunu konfidenti anka b'individwalità rajna l-player Zazuh Marcus Grima li kapaċi flok dar mar persista mar dirett għamel dak id-dribble u għafaw. U bl-istess anka pożizzjonijiet fil-ewwel ħaf Sliema bidlu. Friki kemmek ta' Joseph Farrugia imur bal-barriera. Sliema bidlu l-temil ġidin naħa u bil-numru 14 mhux pratikament qed naraw l-istess logħba tal-ewwel ħaf. Però qed naraw iżjed il-Luxol baqgħu bir-ritmu li ħallew fl-ewwel ħaf fl-aħħar ħinijiet. Naraw lil Sliema Wanderers permezz ta' Mattias Muċardi, sib il-Jefferson. Jefferson fil-kontroll tal-ballun, Mattias Muċardi li jipprotesta għal forsi handsball, rajt imiss idu propju Mattias Muċardi fid-direzzjoni tal-assistant referee tal-linesman Edward Spiteri, forsi bir-repetizzjoni aktar tard. Naraw din l-azzjoni jipprova hemmhekk Edmond Taġus, imbagħad Duarte, Correa, l-ebda problema għal Matthew Kallea Cremona. Nistennew forsi Reġina tina ir-repetit referejna li għandna goal kick għal ekku hawn fil-fatt Jefferson jaddi lej Mattias Muċardi li minnaħa tiegħu jixħed kost fil-baxx. Jidher li hawnhekk ser ikonna l-ewwel sostituzzjoni għat-tim ta' Sliema Wanderers fil-fatt se jkun il-plejer bin-numru li derwaqt jieħu post il-plejer bin-numru 17 fil-fatt ser joħroġ Peter Xwireb għat-tim ta' Sliema Wanderers. Mela, l-ewwel sostituzzjoni li sseħħ propju issa f'dan il-ħin Michele Sansone, 19 sena, loba soddisfaċenti għal dan il-plejer. Referejt għall-azzjoni preċedenti. Kien hemm ċertu jista' jkun ma il-plejer waqa' allura waqa' xin biex iżomma jdeħ allura dejħda malat. Ma kienx intenzjoni forsi ħareġa. Ma kienx l-intenzjoni tiegħu bla dubju referee Ismael Bar li jagħti penalti f'din iċ-ċirkostanza. Balunant il-plejer Aiden Friġġieri, Marcus Grima, Joseph Farrugia. Jaddi fejn hemm Jacob Walker li però jkun twil wisq għalih il-ballun, throw-in huwa
bil-mod il-mod ukoll l-Stadium Nazzjonali jimtela bil-partitari tal-Belt. Mhux daqshekk sissa partitari Pawlisti għal partita Hibernians kontra Valletta, partitissima ta' tmiem il-ġimgħa. Qegħdin jimmiraw li jirbu l-kampjonat għal din is-sena 2017-2018. Il-possessant Sliema permezz ta' plera dikon daħal Michele Sansone mbagħad Mintoff, Muċardi, Sansone. Sansone l-cross tiegħu daqqa tara semmek ta' Sliema iwaqqaf il-ballun għal St. Andrews, Travis Blackgrove throwing għal Sliema li issa qed jikunu iktar avventurużi f'din l-ewwel parti tat-tieni taqsima. Mintoff jipprova joħroġ Matthew Kallek Remona, jantiċipa lil Jefferson De Assis u jistenna li sħabu jsibu l-pożizzjoni. Din is-sostituzzjoni li għamil il-coach Gianni Buttigieg daħħal il-Sansone iżjed fuq il-leminija baqgħu xorta 4-2-3 b'wieħed u niżel il-Muċardi dak il-plejer qudiem id-diviża. U Sansone ħażet ir-rwol ta' li kienet jieħu Muċardi fuq in-naħa l-leminija biex jiġu 4-2-3 b'wieħed u jattakkaw meta jiġu forsi 4-1-4 min-naħa ta' Sliema. Sliema li qegħdin jippruvaw kull ma jistgħu sabiex jiftħu l-iskor. John Buttigieg li qiegħed ikompli jinkoraġġixxi lill plejers tiegħu sabiex jibqgħu jemmnu li jistgħu jieħdu 3 punti. Kif naraw l-azzjoni hemmhekk li jipprova propju Michele Sansone qed ikun iktar eċexxi għal plejer offensiv biex jgħin ukoll l-attakk Slimis. L-intenzjoni ċara ta' John Buttigieg li jieħu 3 punti minn din il-partita. Li huma players però naħseb fl-istess kien jesperimenta wkoll u jagħti ċans il kulħadd biex meta jkollu bżonnhom kun jaf fejn jgħid mal-plejer rispettiv li jkun daħal fiċ-ċertu lobit. Bla dubju li Gabriel Aquilina li fl-aħħar konfront kontra Hamrun Spartans beda mal-lowm xwiereb illi fl-aħħar partita kontra Hamrun kien qiegħed jilab ukoll bħala sostitut illum daħal jilab mal-ewwel u hekk ċertu bidliet illi għamel il-moment li provaw ukoll jieħu dak li jista' tim, dak huwa tim mhijiex 11 għandek 18 u tax għandek bżonn għadha free kick. Free kick hemmhekk ma jkollu l-ebda konnezzjoni, ħadd ma kien hemm konnezzjoni. Ma rajt il-ħadd min-naħa tad-diviża twal free kick bħal dan viċin. Jilmenta xi ftit hemmhekk il-Captain Joseph Farrugia li xtaq u stenna li Tano Azjan jinvolvi aktar ruħu f'dik l-azzjoni li però ma ġiet sfruttata u għalhekk tintem azzjoni ta' Sliema. Ikunu anzi tintem azzjoni ta' Senta. Azjan jagħmel fawl kif jiġi fawljat minn Nikola Gavric. Fawl għal St. Andrews jingħata minn jgħidlu biex jressaq il-ballun lura hekk jagħmel Joseph Farrugia. Marcus Grima isib lil plejer li fl-ewwel taqsima laqat il-lasta ġifieri Miranda Gomez. St. Andrews jiskurja l-ewwel gowl tal-partita. Wieħed xejn Jefferson De Assis jiskurja propju fil-57 minuta żball kardinal. Jagħti ċans lil plejer top scorer għal tim tiegħu Jefferson De Assis li skurja il-5 gowl tiegħu f'din il-kampjonat Premier. Jiskurja b'xut fil-baxx, ballum mal-lasta mbagħad għal ġewwa, wieħed
wasal għal Jefferson illi jekk tħallilu ċentimetru jaf jieħu l-massimu minnu u hekk għamel fil-fatt Sliema Wanderers fil-vantaġġ. Ekku, wara li rajna l-tim tal-Luxol kien jippressaw kollu anka jipprova jagħmel l-azzjoni pallun fit-tul rajna lil dan il-plejer Travis jagħmel żball kardinali kif semmejt inti ma tippretendix minn plejer nara ġenerali. Darbohra Jefferson di assist issa qed ikun verament kuraġġuż anke minħabba l-fatt li l-kuraġġ issa żdiedlu wara dan din it-tieni taqsima irnexxielu jiskurja u issa il-kuraġġ tiegħu żdied. Ekku rajna dik il-iżbal ħadd ċans kien kalm biżżejjed rafejnija ta' il-pożizzjoni kien daqsxejn angolat dar il-pożizzjoni tiegħu għalhekk għadlek li anke dan il-plejer huwa totali però anke vera tilef ġi ċansis fl-ewwel ħaf, però issa kellu ballu malat iżed ħaġa faċli jista' jkollok tista' tikkontrollanti ħal pożizzjoni tajjeb ġi fuq il-ħafna ġibet li ruħu biex jagħtih biex jelluk biex idawru ma kienx faċli xi goalkeeper ħariġlu kien ġiġa japproċċa l-goalkeeper Ekku fil-fatt il-reazzjonijiet mill-pankini rispettivi ġewwena. Ekku fil-fatt kont se ngħid minkejja l-gowl għadna nistgħu nsegwu l-Jumbo Tiġiġ li għadu mhuwiex kuntent ċorta bil-performance ta' tim ta' Sliema Wanderers hemmhekk kienu lucky nisimru pero hemmhekk ġietom azzjoni tajba tim ta' Sliema li difensur hemmhekk kien kemm ħażin u fil-fatt skurjaw. Però Jumbo Tiġiġ għadu jagħti istruzzjonijiet inkollu lit-tim tiegħu biex anka jippressaw iżjed ukoll ovvjament edin gowl inqas, allura anka l-bankina għadhom edin iħeġġu l-tim tagħhom inkollu. Nista' nikkonfermalek Ġowana li fil-momenti meta jiena nkun touchline minn flok pratikament. Jumbo Tiġiġ fil-partita li l-aħħar li labu Sliema kontra Hamrun u anki kontra Birkirkara b'mod partikolari. Impressjonani il-fatt kif Jumbo Tiġiġ minn kelli 3-0 minn fuq pass ħażin jagħti ċertu dbeżbiża. Ekku għax fil-fatt però il-but u baqa' xorta jgħidulhom li hemm iżjed x'jistgħu jagħtu t-tim tiegħu. Jumbo Tiġiġ li ifittex id-dettall, però dan id-dettall jaf ikun importanti biex il-suċċess kompetittiv barra minn Malta ma' Malta ġifieri dak huwa il-riżultati anke l-andament tal-logħba għalhekk huwa jibqa' wara t-tim jibqa' jisostni jibqa' jara x'għandu bżonn x'jista' jirranġa u bl-esperjenza li għandu Jumbo Tiġiġ mhux forsi li ħapjaċi l-iskorja però għatfadal ħinijiet ġifieri il-logħba nazzjonali Malti fis-snin 80 u 90 lab ukoll barra minn pajjiżna ma' Brentford fl-Ingilterra u l-esperjenza ħadaw kif kien anki għamel żmien imexxi lit-tim nazzjonali Malti tal-kbar u għalhekk dana jista' jsarraf f'suċċess għax meta jkollok coach illi ma jkunx kuntent imma dejjem irid il-players jagħtu aktar u r-riżultati bla dubju li jibdew jidhru u dan l-istaġun qed jidher kif Sliema ġabu wieħed tajjeb. Għandu bilanċ tat-tim anke bħala riserva għax dak huwa tim illum m'għadux bi-11 għandek 18 żgħażagħ kompless sħiħ u naħseb bil-kapaċiti li għandu Jumbo Tiġiġ kun mhux forsi li tim ta' Sliema għallik. Sliema li l-aħħar onur li rebħu kien fis-sena 2016 meta rebħu l-FA Trophy kontra Balzan u bla dubju li issa it-tim immexxi minn Jumbo Tiġiġ qed jimmira li Floriana, Balzan, Hibernians, Valletta, Gżira li s-soltu ma jkunx mal-ewwel 5 li issa qiegħed hemm ġifieri il-kompetizzjoni se tkun waħda ħarxa għal postijiet ta' fuq tal-klassifika
il-nuqqas ta' Enmi Penja Beltrell u l-lum jinsab sospiż. Dan il-plejer li jilab bil-numru 2 u li dejjem joħroġ xi azzjoni minn defense għall-attakk. Mhux darba għaznej li skurja goals importanti. Dan il-plejer li l-lum ħafna l-azzjoni offensivi. E kif qed naraw li żewġ players ta' St. Andrews qegħdin jagħmlu warming up. Min jaf jekk xi ħin jew ieħor xi wieħed minn daw il-players qed jagħmel warming up jidħolx jilab Davis isib lil Miranda Gomez li fl-ewwel taqsima laqat il-lasta. Davis sedda tajjeb il-ballun li jibqa' in play. Kemm kien hemm xi protesti li forsi seta' il-ballun ma baqax daqshekk in play propju. Jefferson jgħaddi tajjeb però mwaqqaf minn Gavric bat Correa. Davis isib il-Correa quddiem kwadratura għal dan il-plejer Martin Davis, plejer ta' xalli. Naraw ukoll li hemm żewġ players fost oħrajn qed nara lil Ryan Spitera li għamil taċċenna lih qabel nardu. U żgur li f'xi ħin jew ieħor se naraw aktar ċaqliq mill-pankini rispettivi li però ġew aktar quddiem. Minn hawn ftit tal-mumenti oħra jidher li ser ikun hemm ċaqliq żgur. Iż-żewġ coaches qegħdin jitkellmu mal-bankina rispettiva u żgur li se naraw ċaqliq għadel waqt. Fil-fatt minnħatu l-Luxol jattakkaw iżjed u jkunu offensivi biex jġibu l-gol ta' drum. Martin Davis jieħu l-ballun, però fuq għandu lil-Correa lura. Davis ikollu jagħti lil Adrian Bosch minati jew Walker. Il-qoddim Adrian Borch jipprova jsib lil Tano Azjan u lil Lejdin Friġġieli, però hawnhekk id-difensur immexxija mis-solitu difensur b'saħħtu Stefano Biancardi jalaqlu triq. Il-ballun wassal l-ewwel goal ta' Sliema kif mar nexxilux jimblokka lil Jefferson illi ħafif bħal vleġġar nexxilu isib triq għall-lasta. Ballun verament tajb ta' dan il-plejer. Ballun għandha mal-linja prova l-cross. L-ebda problema għal Kalleja Cremona li jiġbor il-ballun. Jistenna l-sħabu. Il-ballun għand Adrian Borch u mbagħad Joseph Arrugia. Però jirnexxielu jaqra John Mintoff illi bir-ras jagħti lura lejn il-goalkeeper sieħbu Glenn Zamit. Sliema din jibqaw fostom jistennew ħafna. Il-naħa tal-Luxol qed jippruvaw iżid tkunu offensivi anke qed jitolgħu il-place ta' nofs il-ground u naraw li l-lob li jkunu iżjed forsi offensivi, però b'dan il-gowl naħseb tistennew ħafna. Fil-possess tal-ballun hemmhekk il-goalkeeper Marcus Grima kif edna 17 il-plejer sena dan il-plejer. Tkunu għal darbohra stima permezz ta' Frank Temil li għandu l-defensur Jacob Walker u tintem azzjoni ta' Sliema b'St. Andrews permezz ta' Martin Davis. Sedd il-ballun fejn isib lil Miranda Gomez. Naraw l-ewwel azzjoni tipika tiegħu da dan il-plejer Temil fejn għandu logħba kwieta llum.
numru 17 li jidher li m'għandux esperjenza difensiva qed joħroġ ħafna qabel il-plejer fejn qed imur għalih, però b'intelligenza temil qabżu u ta' cross tajjeb u da' kweros flok forsi żammu bil-lemin u xut jaħ naraw li huwa xellu ipur. Xejn fotu jisujiet jistenna biss meta jipprova jkun riskjuż jieħu dawk il-blalen jiġri bihom u jagħtihom l-isħabu. Loba kwita għal dan il-play. Ħafna u jiena xin rajt ir-rajn Spiteri ngħidlek li minn hawn ftit ieħor naħseb. Ovvjament iva kellu momenti b'mod partikolari fil-bidu ta' dan l-istaġun fejn il-plejer li eċċennajna liħ Frank Temil, l-awtur ta' żewġ goals għal Sliema sissa. Għandu xjoffri iżjed, Għandu xjoffri iżjed, però entużjażmat, anka rapidu, jimur għal-gowl ukoll. Però jidher llum għandu logħba kwieta biss. Il-possess li jasalant St. Andrews permezz ta' player li midder għandu karta safreku. Il-player Travis Blackgrove, karta safra liħ. U għalek fawla l-Sliema, nerġgħet u għalek issa irridu naraw din l-azzjoni. Sliema iktar qed jimmiraw issa li jagħtu fuq il-plejer Edmond Taġus, mbagħad Biancardi, Edmond Taġus. Jistenna jirraġuna bil-ballun iqassam il-Sansone, il-plejer li daħal f'din taqsima. Pero hemmhekk Nehemija Peri forsi seta' klerja ħjar għax seta' anki ġab f'pożizzjoni lil Jefferson li għamel ħsara. Sbalji difensivi li issa qegħdin jidhru għal St. Andrews wara li kienu ferm tajba fl-ewwel taqsima. L-intenzjoni tal-coach Kragero għali għall-inqas iġib id-drom minn din il-partita u ma jispiċċawx idabru 8 telfa fil-kampjonat. Tal-Sliema din tista' tkun possibilment is-sitt rebħa tal-kampjonat. Kienu iktar tim f'nofs il-klassifika, però f'dan l-istaġun sissa kwiti rnexxinhom jaslu għal pożizzjonijiet l-għolja fil-klassifika u dan jawgura tajjeb għat-tim illi huwa mmexxi il-President. Temil javvanza waħdu mal-linja xellugija jidħol fil-kaxxa. Temil xott imblukkat mid-difensur ta' St. Andrews, però ġew ikunu Sliema permezz ta' Edmond Taġus. Imbagħad minn Sansone lejn Jefferson. Jefferson fin-nofs. Mux qed jirnexxilhom iżommu l-ballun St. Andrews. Japprofittaw Sliema. Jefferson għal darb'oħra l-ebda offside u jilqa' hemmhekk. Moment ara. Għax ħaseb li kien f'pożizzjoni regolari, kompla l-azzjoni, fajjar xut li rala ħjar mill-goalkeeper Matthew Kallea Cremona u corner għal Sliema. Ma kienieċ sorpriża nistgħu ngħidu hekk li Sliema rdupjaw. 2-0 jirrabja hemmhekk Matthew Kallea Cremona ma teħtort difiża li 2-0 l-iskor. Daqqa ta' ras illi ma tagħti l-ebda ċans il-goalkeeper Matthew Kallea Cremona illi salva. Nerġgħu naraw il-corner huwa ta' Keros u d-daqqa ta' ras finali ta' Nikola Gavri.
kif jiskurjaw it-tieni gowl u issa il-missjoni se tkun diffiċilissima f'daw l-14 minuta li ġejna l-St. Andrews. Ku Sliema kienu mbagħad waqt li kienet jilagħbu kienu kontenti, bdew jistennew fejn talaqlu l-ispazju u nafu li da unka mill-Kornel da Kweros kemm huwa direzzjoni, kemm huwa importanti, kemm huwa b'saħħtu, kemm hu tajjeb, kemm jindirizzhom tajjeb b'dik il-nofsoli saħħa u żguru ma tal-Luxor seta' kien hemm forsi players qabel ma jiġi indirizzat il-ballun, però da Kweros huwa tajjeb ħafna fil-blalen, fil-corners, fil-static positions u bekk zidu l-gowl Sliema. Temil, jieħu l-possess tal-ballun. U Kalea Cremona jirringrazzja u jilqa b'mod komdu. Ta' azzjonijiet tajbin ħafna ġirijiet sbieħ, pero rrid jibda naħseb żgur il-coach Johnny Buttigieg ħedem ħafna fuqhom meta jiġu qudiem l-asta biex jew jitih b'saħħtu jew plesja ħaħjar. Fil-fatt ir-rabja mhux ftit Kalea Cremona kif tajjeb John Buttigieg issa ovvjament iħossu ftit aħjar. It-tim ta' St. Andrews mhumiex kuntenti qegħdin iħarsu lej il-warm-up u fil-fatt jidher li l-assistant coach ser jgħid xi ħadd delwaqt qed naraħ qed iħares it-tnejn li huma ħarsu. Kemm tiswa nardu l-fatt li St. Andrews f'dawn l-ewwel 10 partiti bidlu diġà żewġ coaches u issa li għandhom it-tielet coach għalmenu b'mod temporanju sakemm hu issa jibqa' għal aktar minn hekk. Kemm tiswa l-fatt li jitlu oħrajn li ma jkunux hemm? Naħseb il-klem bħalissa tal-Luxor mhuwiex ħepp żgur mill-bidunet mis-sena l-oħra rajnihom tim aħjar anke fil-klassifika bdew jieħdu l-punti, bdew jilagħbu tajjeb kienu bil-andament forsi minn ġewwa kif inhu għaddej il-tim tal-Luxor jidher li hemm ħafna naħseb problemi dawn li jiġu solvuti min-naħa tagħhom min-naħa tal-Kumitatu Ser ikun Martin Davis illi ser iħalli l-pitch delwaqt tat-tim ta' St. Andrews u ser jieħu postu Liam Grek. Liam Grek mela ser ikun l-ewwel player li ser jidħol jilgħab għal St. Andrews player ta' 20 sena kif il-player ta' Noazjan mela ta' Noazjan nikkorreġu daqsxejn ruħna hemmhekk mela ta' Noazjan joħroġ u jidħol jilgħab Liam Grek kif edha diġà 20 sena player żagħżugħ ċans ukoll jagħti Naħseb li ġara dalim huwa difensuri nekkat kif se għala difensuri senta fuq. Però li ġara Walker ħajt li żetu l-qudiem. Ekku fil-fatt l-ewwel kiteb numru 9 min-naħa tal-Kumitat ta' St. Andrews u mbagħad bidluha għal l-ewwel. Issa ġi Aiden iżjed punta prinċipali, Walker mar fuq naħxa l-lugija u da il-plejer ġdid li jimdaħal fil-naħa l-eminija numru 2. Sostituzzjoni oħra l-Sliema jidheru xek ġewwa. Ekku fil-fatt ser ikun Gabriel Aquilin. Jefferson De Assis mela joħroġ logħba sodisfaċenti ma jidux brillanti, però sodisfaċenti għamel li kellu jagħmel, skurja l-gowl, ħoloq azzjonijiet. Traskurat fil-azzjonijiet ta' qudiem il-lasta, però huwa plejer jidher li hu tajjeb. Kif naraw dan ix-xut hemmhekk tal-plejer ta' St. Andrews, Miranda Gomez jilqa' il-goalkeeper li jirċievu wkoll il-5 mingħand Stefano Bianciardi. Il-goalkeeper Glenn Zamit issa propju li fil-momenti meta il-coach John Buttigieg daħlu fil-ground dejjem qed tadmiru tajjeb u skurja anki goals tajbin matul propju l-istaġuni li għadda awtur sissa ta' żewġ goals f'dan il-BOV Premier.
il-pożizzjonijiet għandna ta' Sliema b'dan il-sostituzzjoni ta' Gabriel Marizet fuq il-flank xellugija flok Temil fejn kienet tajjeb daw l-aħħar 15 minuta u Temil s-saġi il-punta prinċipali ta' Sliema Wanderers. Throw-in huwa għal darboħra St. Andrews permezz ta' Joseph Farrugia idaħħal fl-azzjoni il-plejadu kemm daħal li għam Grek. Marcus mbagħad il-possess jaqa' għand ta' Sliema Wanderers. Jkunu St. Andrews permezz ta' anzi jkunu Sliema permezz ta' Muċardi għaddi fejn hemm l-istess Gabriel Aquilina mbagħad Edmond ta' Juice. Jibdu l-pożizzjonijiet jilabu fis-saqajn fil-qasi. Hemm ħafna modi kif iżommu l-ballu biex jgħaddu l-ħin bit-tnejn b'xejn jippruvaw jmiskurjawlhomx biex ma jħallhomx jidħlu fil-logħba. Sliema li issa imissom qabel tmiem l-ewwel round lobiet kontra Florian. Il-karta jekk jibżaw għalihom jistgħu jieħdu xi punti kontra li Athletic u kontra Birkirkara u għalhekk iċ-ċans ta' St. Andrews wara li labu l-ewwel partiti fejn kellhom timit qawwija bħal Hibernians però l-atteġġjament irid jinbidel xi ftit u forsi xi ħaġa li hija importanti l-istabilità tat-tim jekk dejjem dan Kragero ser ikun il-coach li ser ikunu qed imexxi lit-tim xarejn u nofs tal-kampjonat u l-istabilità tgħin sabiex forsi St. Andrews Qed jippromotju ħafna anke players żgħar, players minn barranin jiġifieri huma ġodda wkoll jiġifieri għalihom huma kollox ġdid, però xorta nemmen li Grima intelligenti ħafna jafila fil-logħba, kull ballun rebħu. Id-diviża forsi mhux daqshekk b'saħħitha, naħseb għalhekk anke l-goalkeeper Matthew Cremona forsi jirrabja ħafna biex ikunu iżjed tajl ma jħallhomx. Jiġifieri mhix faċli, però jaraw x'inhuma l-problemi jsolvuhom u jistgħu anke jitelgħu iżjed bil-punti fil-klassifika. Jidher li l-BOV player tal-logħba huwa il-player ta' Sliema Wanderers Mattias Muccardi. Mattias Muccardi, forsi dejjem hemm dejjem kien ma' Edmond kienu formidabli f'nofs il-ground u ħafna bl-għalja. u kien qed jagħmel konnessjoni tajba bejn id-difiża u l-attakk. ma' Jefferson. U konna qegħdin naċċennaw fuq St. Andrews nafu li qed nara ġewwa Ser jidħol il-player bin-numru 21 Ryan Spiteri se jħarri il-pitch bin-numru 13 għat-tim ta' Sliema Wanderers Queros. Keros li fil-bidu kellu logħba tajba però mbagħad isu intefa' xi ftit. Ferfa trajna tieni gol ta' Sliema li ġie min-naħa tiegħu. U għalhekk l-aħħar 3 minuti u iktar għal Ryan Spiteri, ex-player ta' Hamrun Spartans, ma' Sliema ta' Valletta fuq in-naħa tal-Mintana u ta' Hibernians, forsi ftit inqas minn Valletta. Qegħdin ukoll jimlew l-stands għal parti tisima għandna propju wara din, nosservaw dan li irrid jitlef il-ħin u talli tilef il-ħin Ismael Barbara ippremjah bil-karta safra. U qed jirrabja hawnhekk il-coach ħafna, John Botugic, tgħidilha qed jgħidlu li tagħmilha spiss. Kienx logħba daqshekk partikolari għalih, kellu bidu tajjeb ta' corners tajbin, laqat il-lasta minn corner. Kif naraw din l-azzjoni perikoluża ta' St. Andrews. U għal ftit ma kienux se jnaqsu l-marġi tal-iskor. St. Andrews il-ballun li jispiċċa kemm barra.
ċans tajjeb għal St. Andrews li naqsu l-marġu tal-iskoru kien jitfa' final aħjar. Il-possess Ryan Spiteri. Imbagħad ikun Marcus Grima. Marcus Grima jsib lil Nehemia Perry, idur Perry. Fija żejda mir-referi. Il-fawsa dan tantu huwa għal St. Andrews u r-referi deċida li għati 3 għal St. Andrews se jingħata minn solitu surmastal. Ġejna tal-free kick mid-dera xider li kien hemm xi regolarità u kont ngħidilkom se jingħata mis-surmasta set pieces. Pratikament laqqas barriera ma għandhom Sliema. Likwiet bajwan, nafx. Il-goalkeeper jek jitlobx iżjed forsi barriera, nejbis. Twissija verbali għal Correa u Martin Davis. U les biex jagħti l-luna għal darba 2 Farrugia. Jingħata il-free kick Oli. Jista' jieħu nifs il-barra hemmhekk Glenn Zamit illi ma tantx kellu ma tantx imsejb. Iżed il-possess tal-balun naħa Sliema u mbagħad jibdew forsi il-Luxor fl-aħħar momenti fl-10 minuti, l-aħħar 10 minuti ħadu iżjed rigni tal-logħba biex forsi jiskudjaw. Però it-tieni ħaf it-tim tal-Luxor prova mill-ewwel biex fejħal jamministra l-loba f'nofs il-ground u għamlu t-tini gol minn corner. Ryan Spiteri jirnexxielu jieħu l-ballun mal-linja l-leminija l-cross tiegħu corner. Corner għal Sliema li se jgħalqu din il-partita fuq l-attakk. Darbohra Ryan Spiteri jirnexxielu jaqbes plejer. Jiprofa jidħol il-cross tiegħu naraw jekk jirnexxielu x'jagħmel xi ħaġa ma' Gabriel Aquilina warajhem Liam Grek. Aquilina bqajshom anzi, ir-referi jgħid li huwa goal kieku mhux throwing. Matthew Kalea Cremona. Probabbilment din se tkun l-aħħar azzjoni qabel ma' r-referi saffar tmiem il-partita. Iħallu l-St. Andrews fin-naħa t'isfel ta' klassifika b'6 punti biss. Naraw il-goals li karatterizzaw din il-partita. L-aħħar kumment finali tiegħek nardu dwar din il-partita. Kif għaċċenna diġà tajt kien bilanċjat, kien anka disciplinat, jistenna ħafna, għamlu azzjonijiet fl-aħħar 15 minuta setgħu nkaġabu l-gowl, kienu jkunu iżjed kuntenti għalihom bħala tim, però fit-tieni ħaf mbagħad urew minn corner preċis ta' Kweros fejn il-numru 3 ġab l-iskort nejbxej. Naraw il-gows li karatterizzaw din il-partita kif rajna wkoll il-Ismail Barbara l-awtur ta' din il-referi ta' din il-partita u il-5 gowl tiegħu fil-kampjonat. It-tieni gowl jasal corner ta' Keros u daqqa ta' rasta